Aħbar sabiħa li xxandret fl-aħħar ġimgħat huwa l-fatt li l-insara f'Malta u Għawdex ġew mistiedna biex jippreparaw dak il-materjal, dawk ir-riflessjonijiet li se jintużaw fil-ġimgħa ta' talba l-għaqda fost l-insara tas-sena 2020. L-istedina ġiet mill-Vatikan, propjament anzi biex nkun iktar preċiż mill-Kunsill Pontifiċju li jippromuovi l-għaqda fost l-insara flimkien mal-Kunsill Dinji tal-Knejjes, il-World Council of Churches. Dawn iż-żewġ istituzzjonijiet ta' kull sena jafdaw il-preparazzjoni tal-materjal tal-ġimgħa tat-talba l-għaqda fost l-insara li xi pajjiż partikolari. U ftit ta' xhur ilu waslet l-istedina għand Monsignor Arċisqof li bil-ferħ aċċetta din l-istedina li l-insara f'Malta u Għawdex jippreparaw il-materjal. X'ikun dan il-materjal? Fuq kollox tiġi magħżula silta qasira, frażi, sentenza mill-Iskrittura li tkun biex ngħidu hekk il-motto, il-ħsieb prinċipali għall-ġimgħa ta' talba l-għaqda fost l-insara tas-sena 2020. Flimkien ma' dan il-ħsieb ukoll jiġu mħejjin riflessjonijiet li jintużaw għal kull ġurnata matul il-ġimgħa tat-talb għall-għaqda fost l-insara. Ħaġa sabiħa u pożittiva hija li dan il-grupp minn Malta u Għawdex li se jħejji dan il-materjal għas-sena 2020 huwa minnu nnifsu esperjenza ekumenika. Għaliex f'dan id-drafting committee ħajkun hemm rappreżentanza mill-knejjes insara kollha li jinsabu ġewwa Malta. Allura il-Knisja Kattolika m'għandniex xi ngħidu ma wkoll rappreżentanti tal-Knisja Anglikana, tal-Church of Scotland, tal-Metodisti, tal-Luterani, tad-diversi knejjes Ortodossi. U flimkien aħna permezz tar-riflessjoni tagħna ħanipproponu dan il-materjal li qabel is-sajf jintbagħat lill-Kunsill Pontifiċju għall-għaqda fost l-insara u l-World Council of Churches biex huma stess jivvalutawh, jaraw ftit x'hemm u x'mhemm biex imbagħad f'Settembru li ġej rappreżentanza minn dawn iż-żewġ istituzzjonijiet, il-Kunsill Pontifiċju li semmejt qabel u l-World Council of Churches jiltaqgħu f'Malta, jiltaqgħu ma' rappreżentanza lokali biex jiġi finalizzat il-materjal li mbagħad jintbagħat f'April-Mejju 2019 lill-knejjes mad-dinja kollha. U fil-fatt hija grazzja kbira li l-Knisja f'Malta u f'Għawdex kif ukoll insar oħrajn f'Malta u Għawdex ħajkunu qegħdin jagħtu l-kontribut siewi tagħhom biex tiġi ċelebrata il-ġimgħa ta' talba l-għaqda fost l-insara fis-sena 2020.